Illum hija t-tifkira ta' San Pawl tas-Salib, saċerdot. Imwieled fl-Italja ta' fuq, il-qaddis tal-lum għadda żmien fl-eżerċitu ta' Venezja jitqabad kontra t-Torok u imbagħad wara esperjenza ta' konverżjoni ingħata għal ħidma fil-Knisja. It-tiġrib li għadda minnu fost oħrajn bil-mewt prematura ta' disa minħutu daħluh f'qoxortu u tefewh f'solitudni kbira. Imma sab faraġ falla, f'ħajja ta' faqar, penitenza u meditazzjoni tal-Iskrittura. Fit-tħabbrik tiegħu biex isib dejjem aktar l-Alla, intebaħ li Alla jinsab ukoll fil-ħajja komunitarja. Għalhekk bl-approvazzjoni tal-Isqof ingħata biex iwaqqaf kongregazzjoni li jsejħilha tal-Passjonanti. Dan għaliex ried li d-dixxiepli tiegħu jikkontemplaw u jfasslu ħajjithom fuq il-passjoni ta' Ġesu Kristu u jippritkaw il-misteru tas-Salib. Ordnat saċerdot flimkien ma' ħuh Ġwanni Battista, San Pawl tas-Salib għamel il-professjoni solenni u ma' 3 voti tal-ubdjenza, il-faqar u l-kastità żied il-predikazzjoni tas-Salib ta' Kristu. Dal-Apostlu tal-Passjoni tal-Mulej miet f'Ruma fuq fommu l-kelmiet: ma qiexx ruħi li kont naf xi ħaġa fostkom li fil-Ġesu Kristu u lil dan imsallab.